Il-primawla tal-Qorti Ċivili preseduta mill-imħallef Ian Spiteri Bailey laqgħet talba min-naħa tal-Għaqda Repubblika biex il-Maġistrat Nadine Lija ma tismax il-proċeduri li kienu bdew sabiex il-Kummissarju tal-Pulizija jipproċedi kontra diversi individwi li huma identifikati fl-inkjesta tal-Bank Pilatus. Il-proċeduri kienu ġew assenjati lil Nadine Lija li normalment tisma' każijiet bħal dawn. Iżda l-Għaqda Repubblika mexxija minn Robert Aquilina kienet mill-ewwel talbet lill-Maġistrat biex tirrekuża ruħha milli tisma' dan il-każ raġuni li hija miż-żewġa lil liben l-avukat tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat Pawlu Lija. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem il-qorti il-President tal-Għaqda Repubblika Robert Aquilina qal li din kienet rebħa storika kif qatt qabel ma kien hemm sitwazzjoni fejn ġudikant jitneħħa minn każ partikolari. Irnexxielna nippruvaw li l-Qorti Kostituzzjonali ta' pajjiżna il-Maġistrat Nadine Lija kienet adottat attitudni ostili fil-konfront tagħna u allura ma setax tiggarantixxi li tkun imparzjali. Huwa qal li l-qorti laqgħet ir-rikors magħmul mill-avukat Jason Azzopardi biex hi ma tismax il-każ u li dan jgħaddi f'idejn ġudikant ieħor. Bil-qorti tgħid fid-deċiżjoni tagħha li l-Maġistrat Lija messa rrikużat ruħha mal-ewwel talba magħmula. Il-qorti qalet li dan il-każ brabta mal-Bank Pilatus huwa ta' interess pubbliku u jitratta investigazzjonijiet li għadhom qed isiru anke brabta mal-każ ta' Igrant. Robert Aquilina stqar li dan kollu jkompli jimlihom kuraġġ biex ikomplu jaħdmu biex issir ġustizzja f'pajjiżna. Dan jipprova illi aħna għandna raġun fuq dak li konna qegħdin ngħidu. U allura ma nistax ma ninnotawx li Qorti Kostituzzjonali rinfaċċata b'żewġ verżjonijiet, jiġifieri l-verżjoni li tat permezz ta' digrit il-Maġistrat Nadine Lija u l-verżjoni li tajt jiena bil-ġurament tiegħi fil-qorti, il-Qorti Kostituzzjonali emnet lili u lill-organizzazzjoni tagħna. Dan jimlina b'kuraġġ kbir u allura jinnappella lil Maltin u Lawċin kollha l-Tereda tajba sabiex jagħmlu kuraġġ u jingħaqdu magħna f'dan l-isforz speċjali li din nagħmlu lil favur il-legalità, favur il-ġustizzja f'pajjiżna.